Dan il-programm u parzjalment finanzjat mill-fond ta' soċjetà ċivili u huwa mwassal lilkom bix-xewqa tajba ta' Playmobil. Nsemmilkom. Nilqgħukom magħna għall-programm ieħor mis-sensiela mea. Din il-ġimgħa nkomplu fejn ħallejna l-ġimgħa l-oħra bid-diskussjoni dwar l-importanza tal-valur ekonomiku u soċjali tax-xogħol volontarju. Matul il-programm tal-ġimgħa l-oħra kellimna dwar natura tal-volontarjat u kemm dan hu diffuż fis-soċjetà Maltija. Spjegajna wkoll il-volontarjat għandu jitqies bħala tip ta' xogħol għax huwa produttiv u permezz tax-xogħol li jsir igawdu diversi osma tas-soċjetà. Ftit jimmaġinaw li f'Malta hawn madwar 30,000 ruħ involuti f'xi għata volontarja. Kull waħda minn dawn hija attiva fuq sma speċifiċi. Il-ġid li jġġeneraw dawn l-qdiet huwa riflessjoni ta' soċjetà partiċipattiva u li sensittiva għal diversi qosma tal-ħajja kif ukoll tal-kultura Maltija. L-qdiet volontarji hemm mijiet jekk mhux eluf ta' qdiet, hemm min jirreġistraw hemm min le. Però dawn kollha qed jagħmlu maġġoranza tagħhom qed jagħmlu l-ġid fis-settur tagħhom kif semmejna diversi setturi li huma qed jaħdmu fihom. Però fl-istess ħin ukoll hemm ħafna qdiet li għandhom idejat diversi li allura jimxu fuq missjonijiet differenti, però moħrajn li qed jaħdmu fl-istess settur. Jekk naqdu pereżempju l-kamp tad-diżabilità, hemm ħafna qdiet li qed jgħinu biex jgħinu l-persuni b'diżabilità b'aspetti differenti tal-ħajja tagħhom, u allura as such l-iżgħu jiġri huwa li ħafna qdiet diversi se jiżviluppaw. L-importanti li dawn il-laqdiet għal volja l-identità tagħhom hija kruċjali li jżommuha kemm jista' jkun indipendenti, fl-istess jien irdu jaħdmu flimkien biex l-għanijiet u l-iskopijiet tal-beneficjarji, il-persuna b'diżabilità f'dan il-każ, f'dan l-eżempju, jiġu mħarsa. U irridu jaħdmu flimkien u dak l-iskop tal-Kunsill biex jgħin li dan isir. Dan għad semmejt eżempju ta' diżabilità, però hemm setturi oħrajn, l-arti, l-kultura, l-ambjent. Hemm ħafna qdiet li, speċjalment fl-ambjent pereżempju, li qed jaħdmu flimkien qdiet indipendenti, diversi minn xulxin, però fl-istess ħin qed jaħdmu flimkien biex jeħlqu l-għanijiet u l-iskopijiet tal-missjoni tagħhom. Bħala individwi hawn madwar 30 bejn 30 u 32,000 ruħ illi jieħdu sehem f'dan l-affarijiet, kemm fuq bażi kollettiva ta' organizzazzjonijiet, kif ukoll bħala individwi. Meta ngħid individwi, pereżempju, persuna illi tkun tmur tgħin il-ġara jew xi ħadd li oħdejhom jew xi ħadd tal-familja li għandu bżonn għajnuna. Dik ukoll huwa f'xogħol volontarju, l-importanti li ma jitħallas tiegħu dik il-ħidma li jagħmel. Iva, matul dal-aħħar snin, dal-aħħar numru ta' snin, kien hemm bidliet. L-ewwel net tradizzjonalment daw l-attivitajiet kienu kważi kollha fiħdan il-Knisja. Illum għad hemm predominanza li jkunu qdiet jew ħidmiet oħrajn fiħdan il-Knisja. Il-firxa ta' ħidma fil-Knisja Kattolika f'Malta fejn jidħol il-qasam volontarju tmiss il-kultura, tmiss ukoll anke l-qasam sportiv, irridu ngħidu li speċjalment wara l-gwerra u anke fis-snin 50 u fis-snin 60, l-qdiet tal-Knisja kienu mezz tassew importanti. Ħana ti eżempju konkreti. Forsi ftit jafu li fil-qasam tal-kultura xi ħaġa li hija l-qalbi propju kienu iż-żgħażagħ ħaddieman sara li b'mod volontarju bdew jorganizzaw l-ewwel festival tal-kanzunetta Maltija. Jiġifieri, iż-żgħażagħ ħaddieman sara fl-1960 u anke sena wara fl-1961 b'mod volontarju dawna kienu diġà qegħdin jaħsbu biex idaħlu lil Malta fil-qasam tal-festival tal-Eurovision li kien għaddu kemm beda jiġi organizzat propju ftit ta' snin qabel fl-Ewropa. Semmejna l-qasam sportiv, min jaf kemm fiċ-ċentri parrokjali ukoll volontiera kienu jorganizzaw timijiet tal-futbol u minn hemm min jaf kemm ħarġu jinnaf players, kemm ħarġu atturi, kemm ħarġu semmejna anka il-Festival tal-Kanzunetta Maltija, kemm ħarġu kantanti, kemm kien hemm mbagħad anka ħidma volontarja f'dak li huwa drama min jaf kemm fi swali parrokjali, però mhux biss. Tradizzjonalment kien hemm ħafna attivitajiet fuq il-lokal.
ġifiri fuq il-parroċċa, eċetera. Illum qegħdin isiru iktar fuq il-livell nazzjonali. Ġifiri dawn huma ċor mill-bidliet illi naraw illi qegħdin isiru fuq il-livell nazzjonali u anke internazzjonali. Mhux l-ewwel darba li gruppi morru għandna xi sentejn ilu taħt grupp organizzat mill-President li marru l-Peru, il-President ta' dak iż-żmien li marru l-Peru biex jagħmlu xogħol volontarju. Ġifiri qed naraw iktar firxa wiesa fuq livell nazzjonali u anke internazzjonali. Mbagħad għandek sal-lum ħidma li hija marbuta mal-parroċċi, għandek il-ħidma li issir anka mill-kummissjonijiet li jieħdu ħsieb il-kummissjonijiet tad-djakunija li jieħdu ħsieb il-morda fil-parroċċa. Da min ieħu ħsiebhom? Irridu nsemmu l-movimenti, il-moviment azzjoni soċjali li għalkemm mhuwiex moviment kattoliku purament tal-Knisja imma huwa moviment li ispirat mitweli mit-tagħlim kattoliku. Kien propju l-moviment azzjoni soċjali li ifforma l-ewwel għaqda trade unionistika għan-nisa li jaħdmu fil-bidu ta' snin 60. Għandek il-movement ta' Kana li wkoll fuq ħidma volontarja dana beda u sal-lum għadu wkoll jagħti tagħlim bażiku lil koppji, mhux biss tagħlim reliġjuż, tagħlim dwar pariri legali qabel jiżżewġu, tagħlim anka dwar kif jistgħu iħadmu l-flus tagħhom meta jiġu biex jiżżewġu, dawn is-servizzi sal-lum għadu ħatma joffrihom, mbagħad hemm anka b'mod aktar forsi popolari il-ħidma tal-Caritas li sal-lum għadu joffri dan is-servizzi, għandek id-dar tal-Providenza. Illum ma' dawn hemm l-għonet hemm il-Gvern illi wkoll jgħin. Hemm attivitajiet oħrajn, organizzazzjoni oħrajn, pereżempju tissema ħafna il-Community Chest Fund, illi tajn l-onet i direttament, din il-fond jintuża direttament, però anke biex jgħin organizzazzjoni oħrajn. Ġifieri dawn affarijiet pjuttost ġodda, qed naraw ukoll predominanza jew aħjar żieda faqdiet bħal pereżempju tal-annimali, illi okej, il-Knisja wkoll għandha valuri li tippromovihom. Però ħafna minn dawn mhumiex direttament taħt l-organizzazzjoni tal-Knisja. Ġifieri dinha waħda mill-affarijiet li naraw, effett ta' sekolarizzazzjoni u effett ta' qdi ġodda. Il-volontarjat huwa aspett importanti tas-soċjetà. U anke fil-qasam tax-xogħol, pereżempju, jekk għandek nies li qegħdin japplikaw għax-xogħol u fis-CV tagħhom partikolarment żgħażagħ ikollok illi dawn għandu xi żmien jaħdmu u jinvolvu ruhom f'attivitajiet volontarji. Din ħatejnhom għaliex li importanti għax-xogħol mhux biss il-kwalifiċi akkademiċi, imma anke l-personalità tal-dak li jkun. U li qed jidher anke fuq CV li għandek persuni illi barra li studjaw imma ħadmu u ħadmu anki biex itejbu s-soċjetà ta' madwarhom, vol dir daw irnexxielhom jidentifikaw kawża, pereżempju parteċipaw fl-Scouts, marru barra minn Malta fuq xogħol volontarju. Kienu attivi faqtiet volontari f'Malta stess, iduqqu strument mal-banda. Vol li daw huma kollha affarijiet. Il-Karnival tant għandna minnhom daw illi ħafna nies juru illi huma qegħdin jeżistu f'dis-soċjetà mhux biss biex jipproduċu biex jaqalgħu x'jieklu, imma qegħdin jaraw x'jagħmlu biex itejbuha din is-soċjetà. Allura għandek il-valuri tax-xogħol. Mhux bil-fors xogħol imħallas, imma valuri ta' xogħol illi qiegħed hemm prinċipalment biex itejjeb il-ħajja ta' ħadd ieħor u dan huwa il-volontarjat. Wara reklam aħna u diversi eżempji ta' volontarjat li forsi ħafna minna ma napprezzawx biżejjed l-eżistenza tagħhom. Ibqgħu magħna. Nilqakom lura magħna. Ser inkomplu bid-diskussjoni tagħna dwar il-volontarjat. Fil-programm tal-ġimgħa l-oħra tajna l-eżempju tal-kunsilli lokali li għamlu xogħol fil-kuntest li lin minn dak ta' karità.
iżda hemm diversi qosma oħra fejn ix-xogħol tagħhom jirrikjedi l-istess impenn. Hemm diversi qosma fil-verità, naħseb jekk ikolli nagħżel settur wieħed inkun qed nagħmel żball għax aħna mill-esperjenzi tagħna mill-iskemi li anke aħna noffru bħala support. Naħseb l-iktar li huma kważi iktar popolari huma fl-organizzazzjoni ta' Doktor Il-Ħula li huma dedikati għall-bżonnijiet tan-nies u għall-kollettiv tal-raħal tagħhom. Bħal maħna ngħidu festi pereżempju Banet. U hemm ukoll il-laqdiet li jintaqgħu fil-parroċċi pereżempju. L-iktar naħseb li huma jinvestu ħin u iktar li jfittxu żgħażagħ huma dawn it-tip ta' qdiet. Però mhux biss ovvjament, għax imbagħad jeżistu qdiet relatati ma' l-oqsma kollha li tista' timmaġina kważi kważi. L-scouts naqshom fit-tnejn. In-nies il-ġenerazzjoni l-ġdida, ġifieri t-tfal li jiġu fl-scouts li huma membri tagħna u l-kbar li assistu t-tfal biex jimxu qudiem. Minnar l-adulti ma sax ikollok it-tfal biex jimxu qudiem. Aħna bħall-assoċjazzjoni għandna madwar 600 adult li maqsumin fejn bejn grupp ġewwa Malta u Għawdex, għandna żewġ gruppi ġewwa Għawdex. Kull wieħed waħda minnhom average jagħti daqs 10 sigħat fil-ġimgħa sigħat ta' volontarjat. Li jekk namonta wkollox f'daqqa bil-kampijiet, bil-courses li jmorru dal-volontiera, aħna kalkulajna li għandek xi 280,000 sija ta' volontarjat fis-sena. Dan kollu xogħol fil-komunità, għaliex tfal s'intendu jgħixu fil-komunità, jingħaqdu fil-gruppi, għandek numru ta' sigħat ta' attivitajiet li ħanidulhom il-meetings tagħna tal-ġimgħa ġewwa kull lokalità fejn il-grupp. Scouting is a way of life, speċjalment għal minnu adult u qed jiddedika dak il-ħin kollu minn tiegħu biex jagħmel xi ħaġa ġdida u differenti fis-soċjetà. L-scouting mhux sempliċement jiddisċiplinak fuq disċiplina waħda, pereżempju, jien ħa nitgħallem il-futbol se niġi mgħallem il-futbol. L-scouting se jgħallmek fuq ħafna iktar affarijiet. Aħedulhom sitt karattri li għandna li huma l-intellett, spiritualment, emozjonalment, individualment u minħatta l-karakter u soċjalment. Bekk inkunu qegħdin nevolvu l-individwi b'life skills dak li għandek bżonn għas-soċjetà u tal-lum. Il-volontira tal-Volsef irridu jgħaddu, l-ewwel irridu japplikaw. Irridu jagħmlu intervista, jgħaddu minn intervista informali mal-istaff tagħna. Nitolbuhom ukoll il-kondotta, rapport tal-kondotta, ovvjament ma ninsewx li il-volontira li qed jaħdmu Mater Dei qed jaħdmu f'post vulnerabbli, qed jintaqgħu ma' ħafna nies li għaddejjin minn perjodu ta' trauma. Allura il-training li nagħtuhom, jiġifieri ma nagħtuhomx training ta' barra minn hawn, imma hemm kważi 20 sija ta' training fej il-filosofija tal-volontarjat tiġi spjegata. Ikollhom ukoll il-communication skills, kif daw se jitgħallmu jikkomunikaw mal-pazjenti u anki mal-familjari tagħhom, u mbagħad ikollhom orientation, modules oħra ta' infection control, jiġifieri kors li daw qed inħarġuhom u għalhekk semmejt il-volontarjat ta' kwalità. Bażikament ix-xogħol tagħna huwa ġewwa dan il-każin huwa li nagħmlu attivitajiet. Nippreparaw ukoll għall-festa għax dik hija prattikament il-prinċipali, l-attività prinċipali biex ngħidu hekk aħna nagħmlu s-sena kollha biex konna festa dejjem aħjar. Il-gażin jinvolvi fih ħafna żgħażagħ u fimni bħala membri hawnhekk jinvolvi minn tfal żgħar sa anke anzjani. Il-volontira huwa kulħadd. Minn tfal żgħar, sa anzjani, sa nisa, sa żgħażagħ, mhux
għax din hija soċjetà dan huwa gażin allura l-ġilbis jew ġuvintur biss. Aħna qegħdin ammont sostanzjali sabiħ ta' nisa li noħorġu x-xogħol tagħna fl-ismit issa u l-ġimgħa mqatsi jaħdmu smit hawn min fil-catering jagħmel l-ikel. Allura inti hawnhekk hawn ix-xogħol kollu huwa utli. Aħna lejna l-kannivalu wassana kollha x'qed tibda l-maħżem bdejt il-kannival inti. Daw il-problemi tiegħu, bita s-sabiħ tiegħu. L-importanti ġal maħżen li jkollok il-volontarjat u tkun familja. Però aħna li qed nibżgħu għax il-kannivalu huwa reklamat. F'dawk l-erba' tiegħek l-aħħar xall li jkun wasal mill-medja. Eżempju jiena nsiefer immur Viareggio Malta Cereali nara kannivaliet ta' barra. Ir-reklamat is-sena kollha. U aħna għandna kannival tajjeb daqs tagħhom. Jekk mhux aħjar minn tagħhom, ta' jdi qed tikkassaħ bi ħwejġek. Imma aħna titqis li dawn huma eżempju ta' Viareggio huma full time. Aħna laqqas aħna part-time, aħna volontarjat. Allura mill-volontarjat nemmen jiena personali, nimm il-volontarjat joħroġ xogħol isbaħ. Għax bniedem qiegħed bil-paga ma raħx xogħol. Ma' volontarjat inħoss li l-volontarjat jagħmel iżgħet mill-qalb. Personalment il-gażin għeni ħafna nikber unsib il-karattur tiegħi personali. Għeni nesperimenta fuq il-talenti tiegħi, sija banda, għawek jien una wkoll nippruvaw noħorġu l-lat artistiku tagħna, pittura, namlu ir-ross u smita tal-ġimgħa kbira li ngħin ħafna wkoll fih, ġifieri għandek xelta ta' affarijiet barra fis-sens ħbieb. Ta' ħbibberija, xawek ovvjament ta' ħafna ħbibberija. Aħna wkoll namlu il-gażin jiena noħorġu l-istat artistiku tagħna. Dan hija namra li tkun ġa fik minn xkun itek. Eżempju jiena jien fil-kannival minn żmien missieri. Missieri kien jarma dak iż-żmien il-kerettuni u l-karozzini. In-namra tkun ġa fik fih il-problemi. Tajt kemm il-darba li ħad tkun l-aħħar sena. Tagħmel erba' tiegħek relax id-dar ma l-maħżen tispiċċa. Miss ikun il-ħobbi fimt tkun tħobb tagħmel l-arti u hekk tipprova turi li tista' li tafu. Waħdek ma tagħmel xejn għax ikun hemm min ifassal, min jiksi, min jagħmel it-tafal, min jiżboħ, kollu xu. Min ma jkunx hawn ikun qiegħed jagħmel il-kostumi. Il-bniedem ma jgħix bil-ħobb biss. U il-valur tal-flus huwa valur sabiħ. Imma min idu l-esperjenza tal-ħidma volontarja, ħanuża kelma bl-Ingliż, is-sirredek tagħha, għaliex ittik opportunitajiet, ittik esperjenzi u ittik tagħlim li ma toħodhom jew diffiċli biex toħodhom minn postijiet oħra. Jiena volontarju. Jiena f'dil-kariga dejjem ħdimt mingħajr ebda remunerazzjoni ta' xejn. Ħlief li jkollok ideal għandek għan li temmen fih tittilħqu u ħafna drabi jiena dejjem ħassejt li kważi meta taħdem għal da skopijiet li huma non remunerattivi kważi kważi tuk aktar enerġija li kważi taħdem biex inti taqla x'tiekol minnhom. Meta kont żgħira jien, il-volontarjat ma kienx daqshekk organizzat, ma kienx hemm, ma konniex inħarsu lejn il-valur tal-volontarjat u l-valur li l-volontarjat jista' jgħin l-istituzzjonijiet u anki s-servizzi soċjali u s-servizzi pubbliċi li jingħataw li nistgħu bħala volontiera naħdmu eat feet mal-management biex jinbnew daw l-istrutturi għal-volontarjat. U għalhekk aħna bħala SOS Malta wkoll li dejjem fih dan l-organizzazzjoni, l-filosofija tal-volontarjat dejjem kienet waħda li bħala ixu ewlenija tal-organizzazzjoni. Anki fl-operat barra minn Malta dejjem kien hemm sejħa l-volontarjat u l-Maltin dejjem taw mill-ġenerożità tagħhom lejn din l-organizzazzjoni. U dejjem kienet ix-xewqa tal-bogħod. U anki jiena li dejjem ħdimt u għamilt volontarjat f'ħajti li jiġu strutturati attivitajiet volontarji fl-isptarijiet ta' Malta. U għalhekk konna bdejna niddiskutu
ma chairman tal-Foundation tal-Medical Services, ma ċerti ministri, ħafna ministri tas-saħħa, kif nistgħu nibnu din l-infrastruttura. U l-ħolma saret realtà b'Volsev, 7 snin ilu, u naħseb illum Volsev anki l-volontira stess huma sinonimi mal-istituzzjoni ta' Mater Dei. U naħseb li qed nagħmlu impatt wieħed ekonomiku għax il-Volsev qed jagħti mal-2500 sija kull xahar. Għandna 140 bejn 140 u 160 volontir attiv. Ovvjament mhux imorru kuljum għax dawn jagħtu s-sigħat li jistgħu joffru huma stess, imma għandna struttura ta' management. Tagħmel sens li jkun hemm forsi iktar struttura bħala volontari, però trid toqgħod attent naħseb min-naħa l-oħra li jekk volontarju ma tispiċċax torbtu li jiġi kważi compulsory. Naħseb se tissib il-bilanċ ġust bejn li jkun hemm struttura, però mhux struttura daqshekk forsi riġida. Kif nafu li jista' jkunu ċertu strutturi. Meta inti ikollok kwalunkwe tip ta' attività, sfortunatament il-ħajja li dejjem wieħed jispera li tkun idea jew sitwazzjoni perfetta, imma xejn mhu perfett fid-dinja, u allura ħajkollok min ser jabbuża minn diversi sitwazzjonijiet. Issa, ġiela darba hemm sitwazzjonijiet fejn l-abbuż jista' jolli rasu, allura jiena ma narahiex xi ħaġa ħażina jew negattiva li jkun hemm ir-regolazzjoni ta' dik it-tip ta' attività. Jiġifieri jiena ir-regolatur nemmen li hemm bżonnu sabiex il-volontarjat ikun organizzat kif nu suppost, ħalli ma jkunx hemm abbużi. Kwalunkwe ħaġa li tkun hemm biex ma jkunx hemm abbuż, jiena I'm in favor of it. Kien hemm żmien li ikun hawn nies li jaqdu waqda volontarja ma tkunx bona fidi għajdula. Ħafna drabi tkun waqda volontarja. Tkun biss minn barra tidel hija volontarja però mbagħad isiru affarijiet li mhux suppost. Jien naħseb għandna li jiġi ser jissima speċjalment għandna il-ħolqien tal-Kummissarju għall-ħidma volontarja u l-kunsil tiegħu li jagħtih il-pariri, il-privileġġi u l-benefiċċji li għandhom dawk li jkunu qegħdin reġistrati taħt l-att li jirċievu anke għajnuna diretta mingħand il-Gvern. U li jitajjeb ukoll li dawn ikunu skrutinati ħalli tara li l-oġġettiv li jkunu twaqfu għalihom jekk qegħdin jiġbru xi fondi jew il-Gvern qed titihom xi fondi mhux bħal ma kien jiġra qabel isum ma kien hemm regolamentazzjoni ta' xejn. Tara li dawk il-rizorsi monetari qegħdin jiġu tassew indirizzati għall-oġġettiv li tkun twaqfet għalih l-qagħda volontarja. Forsi fl-aħbarijiet nisimgħu wisq dwar dak li jfridna bħala Maltin, iżda l-volontarjat żgur huwa forza li taqadna u tagħmilna soċjetà partiċipattiva u sensittiva. Triski għall-volontarjat għas-settur huma l-ħin. Ovvjament l-ħin huwa prezzjuż għal kulħadd u iktar ma l-persuna jkollu bżonn juża l-ħin tiegħu biex forsi jaħdem iktar, jaħdem part-time. Jaħdem overtime, se jitnaqqas mill-ammont ta' ħin ta' volontarjat li hemm. Ġifieri dan jista' jkun riskju. Naħseb riskju ieħor huwa l-apprezzament tal-volontarjat. Jekk aħna mhux se nagħtu apprezzament lil dawn il-persuni li qed jagħtu l-ħin tagħhom u l-ħlijiet tagħhom bla ebda intenzjoni ta' ħlas, se nitilfu l-iskop jew ħa ngħidlek il-valuri tal-volontarjat u dan irridu nippruvaw immexxuh kemm jista' jkun fil-feta żgħira. Li tfal tal-iskola nispjegawlhom u nirhom l-apprezzament tal-ħin volontarju tagħhom li jagħmlu u ovvjament inħajrhom biex jagħmlu kemm jista' jkun iktar minnhom. Qed ikun medded daqsxejn il-volontarjat mhux biss għax il-ħajja maġla u kulħadd impenjat bil-ħajja u familjari tiegħu, iżda wkoll anke nħabba li ħafna ma jkunx apprezzat. Għax inti ma japprezzawx li inti qed tagħmel dak il-ħin kollu, qed tagħmlu b'xejn u qed tgħaddiġi li nagħmlu lieli hawnhekk. Għana dis-sena naħseb għanna wieħed mill-ikbar karijiet li qatra minna. Però kull ma konna 4 min nies, 5 min nies. Għax dak li jkun jew isib lek part-timer u jgħidlek nippreferi mmun naqla lira milli ninżel il-maħżin. Qed tifhem jiġifieri l-volontier qed jonqsu mhux jiżdiedu. Nixtiequ li jkun niżgħet nies magħna għax aħna qed nissalbu. Aħna m'għandniex weekend, hemm ċaħdim mill-familja, għandna la jkollok tal-familja jifhmuk u jkunu dilettanti bħalek. Jekk ma jkunux l-istess moħħ tiegħek u ma jifmux, jew tieqaf, jew tara x'tagħmel għax wisq fi ħin marbut ħin li kkun hawn ġew.
ġili jkun hemm situazzjoni fejn jkun hemm ċert individwi laqas fatika sur dak volontier pa speċi tiħkem tih se jasal, però jekk toħodha bħala idea ġenerali, il-volontarjat huwa apprezzat. Anzi jekk ma jkunx apprezzat il-volontarjat, ipprova sarraf dak il-280,000 siegħa f'pagi biex tiħtuħossib tagħmel dak il-programm tal-scouting on a professional level. Ġifieri, hemm support minn entitajiet tal-gvern, hemm support mill-President, hemm support minn kull att tas-soċjetà u jifhmu x-xogħol tal-volontarjat u hemm apprezzament ukoll tax-xogħol qed isir fil-volontarjat. Ġifieri, kulħadd jaf kemm hu importanti x-xogħol tal-volontarjat jekk kif qed ngħidu ma jkunx hemm dan tip ta' nies li jippruvaw jinvolvu ruħhom u jagħtu dak in-naqra tal-ħin biex jagħmlu differenza. Il-soċjetà se tkun kompletament differenti. Kieku kellha tonqos l-attività volontarja f'Malta, żgur il-karattru tagħna jinbidel. U jekk jinbidel il-karattru tagħna, il-pajjiż tagħna ħajkun inqas attraenti għat-turizmu. Vol diri il-volontarjat fil-forum kollha li jista' jieħu fil-qasam reliġjuż, fil-qasam soċjali, fil-qasam sportiv, kollu jikkontribwixxi biex jagħmilna soċjetà aħjar milli aħna. Issa l-employers dan jikkonċernhom ukoll. Għaliex? Il-kwalità tal-ħaddiem Malti, meta ngħidu aħna għandna ħaddiem li jitgħallem malajr, ħaddiem li huwa flessibbli, ħaddiem li jipparteċipa, dawn jgħinu wkoll. Anke meta jiġi biex jagħżel l-impjegati, anke biex inkoraġixxi l-impjegati jew biex jagħżel impjegati jekk għandhom xi f'pożizzjonijiet f'ħdan l-organizzazzjoni. Dawn il-fatturi ġieli jittieħdu konsiderazzjoni. L-enerġija, il-dedikazzjoni, il-ġenwinità tal-volontiera ħafna drabi tkun mezz biex jidħlu u fil-fatt daħlu bidliet fis-soċjetà Maltija. U anka studji li ħarġu anka riċenti dana il-fatt juruh. Għalhekk huwa importanti li nozzu u naħdmu flimkien kemm l-Arċidjoċesi, kemm l-NGOs, kemm il-Gvern biex b'dak li nagħmlu u anka b'dak li ngħidu ma ngerxux lill-volontiera milli jissugtaw jagħtu dina l-ħidma imma noħolqu ambjent fejn il-ħidma volontarja tkompli tikber f'dawna l-gżejjer. Għaliex? Għaliex tkun problema, jiena ngħid traċedja, jekk l-entitajiet li jiddependu tant minn ħidma tal-volontarjat ma jsibux aktar volontiera f'dawna l-gżejjer. Għal il-ġimgħa dak kien kollox, sidinkom tiltaqgħu miegħi il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin. Dan il-programm u parzjalment finanzjat mill-Fond tas-Soċjetà Ċivili u twassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Playmobil.